Fl-aħħar fil-ħabs kulħadd huwa stmat l-istess. Hekk iddikjara Brandon Kakija, priġunier li qed jiskonta t-tieni sentenza tiegħu fid-diviżjoni numru 7 fil-faċilità Korrettiva ta' Kordin. Kulħadd l-istess, m'għadix teżisti min huwa fuq u min huwa, kulħadd hekk. Mill-ikbar wieħed sal-inqas wieħed, mill-iktar wieħed finanzjarjament tajjeb, kulħadd l-istess. Hawnhekk fil-fema tiegħu anke fil-fema tal-oħrajn ta' jekk irridu nkunu onesti, kulħadd jaf. F'dawn l-aħħar 8 xhur żdiedet sew id-dixxiplina fil-ħabs, iżda l-priġunieri mhumiex imdejqin għax biha jistgħu jirriformaw aħjar. Hawn ħafna dixxiplina li naqbel magħha fil-veritax. Id-dixxiplina għalina jekk ma jkollniex dixxiplina aħna isek għandek vapur bla kaptan. Però għalkemm iż-żewġ diretturi li għandna il-Koronell Alex Dalli u Ser Randolph għalkemm huma dixxiplinati ħafna, però jagħtuk iċ-ċans. Il-priġunier Kirsten Katania qal li m'għadux jara droga fil-faċilità Korrettiva ta' Kordin. Jirrakkonta kif jiftakar sitwazzjoni li droga fil-ħabs kont issiba aktar milli ssiba barra. B'Katania jammetti li mhux l-ewwel darba li ħad droga fil-ħabs. Kemm il-darba u kont nabbuża wkoll mid-droga. Imma llum il-ġurnata ġifieri droga naqset ħafna. Naqseb rata 80% żgur droga minn ġew. Jistqar kif bit-tmexxija tad-direttur tal-Kurunell Alexander Dalli fil-ħabs daħlet id-dixxiplina li l-priġunieri kienu ilhom jixtiequ. Hija f'ambjent uman, is-sikkatura hija tajba. Għax meta ma jkunx hawn sikkatura kulħadd talġa' ħajt fil-verità. Dik li bidlet il-ħabs id-dixxiplina. Dawn iż-żewġ priġunieri u 20 priġunier ieħor f'Diċembru ħadu sehem f'logħba futbol kontra personalitajiet Maltin. Bil-flus miġbura marru kollha għal Malta Community Chest Fund. Il-koordinatur tal-isports fil-faċilità Korrettiva ta' Kordin Mano Mikallef itenni li l-isports u din l-attività kienu importanti għal dawn il-priġunieri u fihom ra sens ta' sodisfazzjon. Huwa opportunità li li jagħtu messaġġ lis-soċjetà il-kwalitajiet u l-kapaċitajiet li għandhom fl-isports. L-erba' wara nofsinhar il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia u d-Direttur tal-ħabs il-Kurunell Alexander Dalli preżentaw DVDs u ritratti li ttieħdu minn din il-logħba futbol il-priġunieri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.